Lesti nkunu l-bidla biex nagħtu d-direzzjoni tajba lil pajjiżna, hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech matul intervista fuq Net Television, Net FM u l-medja soċjali meta mistoqsi dwar stħarriġ li wera kif iż-żgħażagħ qed jaqtaw qalbhom minn pajjiżna. Bernard Grech qal li dan is-survey u inkwetanti għax iż-żgħażagħ mhumiex jaraw tama fil-pajjiż, dan anke wara li fit 8 snin Malta u Għawdex tagħna marru lura u mhux il-qudiem. Mistoqsim il-ġurnalist Dione Borċ, Bernard Grech tenna li dan hu inkwetanti wkoll għax iż-żgħażagħ għadhom imlijin enerġija kif dejjem kienu, iżda jippreferu jitilqu minn pajjiżna għax mhumiex jaraw futur. Għaldaqstant iridu naraw li lil mis-slogans u l-klim sabiħ iż-żgħażagħ jerġgħu jibdew jemmnu f'pajjiżna. Bernard Grech qal li għaldaqstant hemm bżonn koalizzjoni tal-Partit Nazzjonalista mal-poplu kollu, inkluż iż-żgħażagħ biex ikunu parti mill-politika għax il-politiku waħdu mhux biżżejjed biex isolvi dawn il-problemi. Sejħija lilhom. Ejjew flimkien magħna, flimkien miegħi nagħtu tama u nbidlu dan il-pajjiż, nagħtu direzzjoni tajba lil dan il-pajjiż. Mhux biss għal kull min jgħix dal-pajjiż, imma anke għal dawk li jixtiequ jiġu jinvestu f'pajjiżna u anke għal ġenerazzjonijiet futuri. Dwar l-ambjent, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-avvanz mhux biss li jkollna l-miljuni fil-bwiet tan-nies, iżda li jkollna ambjent san fejn wieħed ikollu aktar pulmuni fejn igawdi l-arja pura. U għalhekk li bħala Prim Ministru jara li żoni barra mill-iżvilupp jinbidlu wara vot ta' 2/3 tal-Parlament ħalli pajjiżna ikun aktar protett għal ġenerazzjonijiet ta' warajna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal ukoll li mhux aċċettabbli li l-Gvern ta' Roberta Bela qed jibqa' jisraq lil poplu mill-kontijiet tad-dawl b'kultura antisoċjalista. Dan minkejja li l-Prim Ministru diġà ammetta li hemm min qed jinsteraq, iżda baqa' ma jrid jagħmel xejn biex jagħti lura l-flus li qed jinsterqu ta' kuljum. Il-weda tiegħi hija li inti allura tħallas il-kontijiet dovuti minnek li ma tinsteraqx, però li wkoll il-flus li tħallas inti mhux biss għal kontijiet tad-dawl imma wkoll għat-taxxa jintużaw biex dan il-pajjiż jimxi l-qudiem u ma jkunx hemm ħela u tberbieq bil-flus tiegħek. Dwar il-fatt li l-Gvern Laburista du qed jiddefendi lill-eks Ministru Konrad Mizzi f'diversi ċirkostanzi, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dan juri li Konrad Mizzi għadu parti integrali mill-partit ta' Roberta Bela u għalhekk li staqsa fil-Parlament x'jaf l-eks Ministru Laburista fuq Bela u n-nies ta' madwaru. Bernard Grech refera wkoll għal kuntratt ma' Stewart fejn iddikjara li dan hu każ ieħor tal-korruzzjoni tal-Gvern Laburista u għalhekk qal li Gvern ġdid Nazzjonalista jerġa' jagħti lura 3 sptarijiet pubbliċi lill-poplu tagħna. Dan kollu qed juri li l-Gvern Laburista u mifni minn skandlu wara ieħor. Għaldaqstant tenna li l-Gvern ġdid immexxi minnu joħroġ lil pajjiżna mill-lista l-griża tal-FATF li qed ittappani reputazzjoni u isem Malta u Għawdex tagħna. Quddiem dan kollu, il-Partit Laburista qed ikun dajjef b'attakki personali fuq il-medja u fil-Parlament, kif ukoll billi ma jwieġbux għal mistoqsijiet b'mod arroganti. Dawn qed jimxu b'mod arroganti. Inkredibbli il-mod arroganti. U l-poplu qed iħossa di. Il-poplu qed jirrealizza li għandna sitwazzjoni f'dal pajjiż fejn illum min qiegħed imexxi fil-gvern, inkluż il-Prim Ministru, qegħdin jgħaddu romblu minn fuq kulħadd u jaħsbu u jħossu li ħadd ma jistalihom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Tem billi qal li jrid jibqa' jżomm kuntatt maż-żgħażagħ biex jara li Malta u Għawdex tagħna jibqgħu l-gżejjer tagħhom. Il-partit immexxi minnu dejjem ħadem biex il-kwalità tal-ħajja titjieb. Iżda issa rridu naraw ukoll li pajjiżna ma jintilifx.